Fis-sena akkademika li għaddiet aktar minn 122 student u studenta segwew il-programm edukattiv GEM 16+ li qiegħed jagħti t-tieni ċans lill-istudenti li ma jkunux kuntenti bir-riżultati li kisbu fl-Ewlevel's biex jtejbu l-marka tagħhom. Il-programm offrut mill-Ministeru għall-Edukazzjoni jiffoka fuq it-tagħlim tal-Malti, il-Matematika, l-Ingliż, il-Fiżika, il-Bijoloġija jew l-ICDL. Fil-lezzjonijiet li jingħataw fiċ-ċentru ta' GEM 16+ fil-Gżira, l-istudenti jimxu fuq programm kurikulari foqsma li jinkludu wkoll l-edukazzjoni fiżika u l-PSD. Il-kap tal-programm Innoċenta Kulina spjega l-istudenti li diġà ġabu marka bejn 1 sa 5 jistgħu jkunu eżentati milli jidħlu għal lezzjonijiet f'dak is-suġġett filwaqt li huma liberi li jaħdmu sabiex jtejbu l-marka. L-istudenti kollha illi jiġu ġewwa GEM 16+ fil-bidu tas-sena akkademika ikollhom ukoll screening test li m'għandux jaqsam ma jingħatax marka fih. L-screening test iservi biex l-alliem jieħu ritratt ta' x'jaf jew ma jafx l-istudent jew l-istudenti li jkollu qudiemu. Spjega kif il-klassijiet ma jkunux ta' aktar minn 16 student u studenta, b'hekk kull student jingħata l-attenzjoni u l-appoġġ individwali kemm mill-alliema kif ukoll mill-Learning Support Educators. Qal li dan il-programm mhux miftuħ biss għall-istudenti li temmew il-5 sena tas-sekondarja. Ikollna studenti li kienu fuq il-bank tax-xogħol u iddeċidew illi jtejbu il-marka tal-O-level tagħhom ħalli kif jgħiduha imorru aħjar fil-karriera tagħhom. Kenna wkoll ommijiet illi ddeċidew illi meta jibagħtu lil uliedhom l-iskola jiġu hawnhekk u jtejbu wkoll il-livell ta' edukazzjoni tagħhom. Kenna studenti fuq 20 sena, kenna fuq 30 sena u anke fuq 40 sena. Il-programm huwa rikonoxxut mill-MCAS u l-ITS fil-livelli 2 u 3 tal-qafas tal-kwalifiki. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.